Din hija konferma tal-falliment tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u għalhekk se nibqgħu ninsistu nagħmlu pressjoni fuq il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa sakemm issir ġustizzja. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech nhar it-tlieta filgħodu flimkien mad-deputati tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u Carol Aquilina ippreżentaw talba għall-investigazzjoni brabta mas-sentenza mill-Qorti tal-Appell illi kkundannat id-dil fraudolenti tal-isptarijiet. Fil-fatt is-sentenza mill-Qorti tal-Appell qalet ċaru tont li f'dan id-dil kien hemm kollużjoni ħadma bejn il-Gvern, Vitals u Stewart din li rriżulta fl-akbar frodi li laħħaq mal-400 miljun euro. It-tlieta filgħodu l-għada ta' din is-sentenza wara aktar minn satejn stennija, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa tfaċċa fid-depo u kellu jisma' dak li rid jgħid il-Partit Nazzjonalista. Wara din il-laqgħa f'kummenti lill-ġurnalisti l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Gafa jikkonferma li mhu qed jagħmel l-ebda investigazzjoni indipendenti lilin mill-inkjesta maġisterjali li hemm għaddejja brabta ma' dan il-każ. Dispjaċini ngħid illi l-Kummissarju tal-Pulizija ikkonfermanna illi huwa u l-Korp tal-Pulizija mhu qed jagħmlu ebda investigazzjoni separata minn dak li qed jiġri fl-inkjesta maġisterjali dwar il-frodi tal-isptarijiet f'pajjiżna, dwar is-serqa tal-isptarijiet f'pajjiżna, dwar il-kollużjoni li seħħet bejn esponenti għolja tal-Gvern u dawk li ngħatawlhom l-isptarijiet tagħna u l-400 miljun flus tal-poplu Malti u Awċi. Hawnhekk Bernard Grech insista illi din hija prova ċara tal-falliment tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Apparti minn hekk Bernard Grech qal li għandna Prim Ministru li kompla jiddefendi lil Stewart fil-waqt li jinjora l-protesti ġudizzjarji li ressa il-Partit Nazzjonalista sabiex Robert Abela ma jkomplix jagħti flus lil Stewart. Il-Prim Ministru Robert Abela li jinjora l-protesti ġudizzjarji li preżentajnilhom biex ma jibqgħux ituhom il-flus u jibqa' itihom il-flus meta kien qed jara u kien jaf li Arrestin twal ma għamlu assolutament xejn. Il-Kummissarju tal-Pulizija llum jikkonfermanna li m'hemm ebda investigazzjoni indipendenti mill-inkjesta maġisterjali u illi huwa qed jgħidilna li se jibqa' jidejh marbutin sakemm tispiċċa l-inkjesta maġisterjali. Rrid infakkar illi l-inkjesta maġisterjali ma nfetħitx mod awtomatiku, nfetħet minn terzi, nfetħet minn Repubblika illi ħassew illi kellhom jippreżentaw inkjesta maġisterjali dwar din il-materja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista aċċenna għal fatt li pajjiżna ma jistax jibqa' sejrek fil-waqt li fakkar li matul is-snin Stewart ma investewx fl-isptarijiet u quddiem dan kollu Angelo Gafa baqa' ma ħa l-ebda azzjoni. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sostna li quddiem dan l-akbar frodi Angelo Gafa għadu ma ressaq lil ħadd il-qorti f'materja li suppost għandha tkun l-ogħla priorità għall-Kummissarju. Għandna każ illum fejn hemm l-ikbar ammont ta' vittmi li qatra pajjiżna, il-poplu Malti u Awċi kollu. U l-mistoqsija l-orja di, x'hemm iktar importanti, Kummissarju tal-Pulizija, milli tinvestiga minnu fih meta għandek il-poplu Malti u Awċi kollu li safa vittma tal-ikbar frodi. Mhux biss, issa nafu illi ma safax vittma mingħand kumpaniji barranin, mingħand nies li ġew pajjiżna biex jisirquna, biex jiddefrodawna, imma minn esponenti ewlenin tal-Gvern. Jekk di mhix l-iktar ħaġa importanti illi għandu il-Kummissarju tal-Pulizija fuq l-aġenda tiegħu illum, allura verament ma nistax nifhem dan il-pajjiż, dan il-Kummissarju kif jippretendi illi jittieħed bis-serjetà. Quddiem id-depo Bernard Grech fakkar sabiex dawk li jridu li tassew li ssir ġustizzja u li l-poplu jingħata l-flus lura għandhom jattendu għal protesta ta' nhar il-ħadd li ġej. Se nibqgħu ninsistu għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija u Korp tal-Pulizija ma' parti mis-sistema tal-ġustizzja u they are failing us. Il-pressjoni tibqa' għaddejja, se nibqgħu ninsistu kuljum u għalhekk iva nhar il-ħadd qegħdin insejħu lill-poplu Malti u Awċi biex jingħaqad magħna fi protesta quddiem Kastilja wara nofsinhar biex inkomplu nagħmlu pressjoni pubblika wkoll mhux biss politika fil-Parlament biex kulħadd f'dal pajjiż jagħmel dmiru inġibu l-400 miljun lura li huma tal-poplu u iva jintrefaw responsabiltajiet min-naħa tal-Gvern. Giulia Falzon għal Net News.